X'enika tekritina fid-demokrazija għaliex qed jiġri u l-ġurnalisti qed hemm biss biex jinvestiga l-minu kbiru b'saħħtu. Il-ġurnalist qatt taħt l-ebda ċirkostanza m'għandu jdawwar l-investigazzjoni u l-kanuni tiegħu fuq minu żgħir dajf. Il-ġurnalisti jeżisti biss biex jiddefendi u jipproteġi lil dak għaliex fiċ-ċirkustanzi li qegħdin fihom huwa faċli ħafna illi morru lura l-liġi tal-ġungla fejn il-kbiru b'saħħtu jaffeċ fuq żgħir u dajf. Il-ġurnalisti meta tara ġurnalisti jew in-nies li sejħulhom infushom ġurnalisti li dik mhux qed jagħmluha jew jagħmluha bil-kontra addirittura kif qed tinduna maħruq ħafna fuq din dik taħraqni. Dik dekadenza kbira. Mela, il-line news li sar tokto temti, di fil-fatt bat li xi ħaġa dwar Peppi llum. Dawn huma parti mill-istratosfera 1 TV u. Le, u jien m'għandix problema li jkunu daqsxejn biased, jien il-bias ma jdejjaqnix. Fis-sens aħna nafu, kważi nippreferi. Dika kien għallimi li Peppi u naħseb vera għandu raġun. Nippreferi aktar nafda lil wan u net għax almenu naffen jien magħhom naf x'inhi l-aġenda tagħhom mill-PBS li jimmanifesta ruħu bħala dal-istazzjon neutrali u jista' jbellalek li hu neutrali meta fil-fatt mhux.